Ir-residenti ta' Marsa Scala jinsabu mħasba mir reperkussjonijiet li s-sitwazzjoni preżenti tal-impjant ta' riċiklaġġ ta' Sant'Antnin qed tħalli fuq saħħithom. Dan joħroġ biċ-ċar minn diversi kummenti fi grupp fuq Facebook iddedikat għar residenti Skalin fejn uħud stqarrew li qed iqumu bil-lejl bi griżmejhom jaħarquhom. Kawża ta' din l-intina u t-tħassib tagħhom, ir-residenti ripetutament kellmu mas-sindku Mario Kallejja u kunsilliera oħra li madankollu dejjem irreferewhom lil WasteServe għax qalulhom li huma ma jistgħu jagħmlu xejn ħlief jirrappurtaw. Net News tkellem mal Minority Leader ta' Marsa Scala, John Baptist Camilleri, li kkonferma dawn l-ilmenti. Il-menti nirċievu ħafna mant residenti u minn qata qalbu kollha minn qasadu jiġi li jibgħat għax jgħidlek xejn ibatu. Jilmentaw daqqa morru l-WasteServe daqqa jiġu l-kunsill u ħadd ma jieħu risposta. Ġifieri l-ilmenti jiġu ta' spiss. Madankollu l-ilmenti ma waslu għal xejn ħlief għal skużi dejjem differenti minn WasteServe l-uffiċjali jippruvaw jiġġustifikaw dak li għaddej. L-iskużi li jgħidulna jew ir-risposti li jtuna kien hemm problemi għax darba minnhom kien hemm id-digesters weqfin u kien hemm momenti fejn kellhom anke xi bibien xi silsat jillikjaw, ġifieri dejjem toħroġ. In a nutshell, fl-opinjoni tiegħi waħda mill-problemi li hawnhekk hija nuqqas ta' maintenance. U minkejja li sentejn ilu dan l-impjant ħannar u għamel jumejn jaqbad, dan l-istazzjon seta' jinnota kif sallum il-ġurnata dan l-impjant għadu jidher imbullat bl-iskart. Dan meta suppost l-iskart jiġi esportat u mhux jitħalla jakkumula sal-punt illum qed ifur bil-iskart. Hawnhekk qatt mhu suppost jintuża bħala warehouse tal-iskart dal-ammonti, ħallew ħafna ħġieġ, ħafna plastik, inħaraq. Dam jumejn inħaraq, niżlet ix-xedd u għadak sal-lum. Ir-residenti Skalin u dawk tal-madwar qed jinnutaw li bħal donnu m'hemmx irrieda li tmexxija ta' dan l-impjant irrimedja s-sitwazzjoni ta' riħa insapportabbli. Riħa li qed tinxtab mhux biss mir-residenti tal-madwar imma wkoll minn diversi nħawi oħra sal-ponta taż-Żonqor. Aħna nħossuha di u nħossuha għaliex kull sena dejjem sejrin għall-art, dejjem tiddeterjora. Isu qed imexxi hawn, isu qed jitmexxa minn amateurs. Isu il-pjan li hawnhekk konna wedin li ħajaħdem dal-pjan isu qed jisfaxxa. L-aħħar aġġornamenti li rċieva l-Kunsill Lokali u li 3 minn 4 digesters jinsabu weqfin f'sitwazzjoni li tqajjem dubju dwar jekk issir it-tiswija u żamma tal-apparat. Ir-residenti Skalin għadhom flama anke dwar ir-rieħa li belaw meta l-impjant inħaraq sentejn ilu bit-talba biex ir-rapporti jkunu ppubblikati għadha pendenti.